the sun that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. U issa m'għadniex aktar fid-dinja. Fis-sens li wasal fit-tmiem tal-Ministeru tiegħu, wasal biex imut ikunu xuxta u jitieħdura f'ismew. Tant għal Ġesu kienet ċaġa ċerta din illi għajt issa m'għadniex aktar fid-dinja, imma dawn huma fid-dinja u jien ġejjan. Missier Qaddis ħares f'ismek stess jew ipproteġi f'ismek stess id-dawk li tagħti biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Meta kont magħhom fid-dinja ħaristhom f'ismek, dawk li tajtni ħaristhom u ħadd minnhom għal-tilef. Tlief bin it-telfien. Qed jgħid għal Ġwanni għal Ġuda Iskarjot. Biex isseħħ l-Iskrittura. U issa ġej għandek. U dawn wejjeġ ngħid fid-dinja biex ikollhom fihom infushom mitmum il-ferħ tiegħek. Jien tajthom il-kelma tiegħek. U d-dinja bagħdithom għax mhumiex tad-dinja, bħalma jien ukoll m'iniex tad-dinja. Ma nitlobx li tneħħihom mid-dinja iżda biex tħarrishom mill-ħażen. Mhumiex tad-dinja, kif jien ukoll m'iniex tad-dinja. Għaddishom is-sewwa jew għaddishom fil-verità, kelmtek hija l-verità. Kif inti bagħtni fid-dinja hekk jien bagħthom fid-dinja. U għalihom jiena nqaddes lil nifsi biex huma wkoll jitqazzu fil-verità. Iżda mhux biss għalihom nitlob, iżda wkoll għal dawk li jemmnu fiha minħabba kelmithom. Biex ikunu wkoll ħaġa waħda, bħalma int missier fija u jiena fik biex huma wkoll ikunu fina ħaġa waħda. Biex dinja temmen li inti bagħtni. U l-glorja li tajtni tajtilhom biex ikunu ħaġa waħda bħalma aħna wkoll ħaġa waħda. Jien fihom u inti fija biex ikunu mitmumin ħaġa waħda. U biex tara fid-dinja li inti bagħtni. U ħabbejthom bħalma ħabbejt li. Missier. Irrid li dawk ukoll li inti tajtni ikunu miegħi fejn ikun jien biex jaraw il-glorja tiegħi li inti tajtni. Għax ħabbejtni qabel tisjis jew qabel il-ħolqien tad-dinja. U missier ġust, id-dinja ma rfitikx, iżda jiena għaraftek u dawn għarfu li inti bagħtni. U għarrafthom ismek u nibqa' nafu biex l-imħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Għabadu se nkonsidraw il-sitt petizzjoni tal-missierna li tajt da ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mill-ħażin. Malli nibdew nirriflettu fuqha din il-petizzjoni qabel nixxukjaw ruħna. Ninħasbu kif inhi werdjata la ddaħħalniex fit-tiġrid, nitolbu lill-Alla biex ma isuqniex lejn it-tiġrid. Mela, hemm każijiet fejn Alla isuqna t-tiġrid. Diffiċli din biex nifhmuha, speċjalment meta ġabu jgħid li Alla mhuwiex imġarrab bil-ħażen u lanqas lil ħadd ma jġarrab. Mela kif Ġesu qiegħed jgħallimna biex nitolbu lill-Alla u missier, iddaħħalniex fit-tiġrid. Isem kontradizzjoni. Alla jġarrab jew ma jġarrabx. U għek mis-Sant'Epaġi Ċiprianu jispjegam din sabiħ ħafna billi jgħid illi Ġesu jridna nitolbu dan il-kliem preċiż. Biex fit-qalb tagħna il-menti u l-qalb tagħna jibqgħu ikkonċentrati fuq Alla. Alla li huwa suprem fuq kollox. Ġesu irid jagħmilha ċara illi m'hemmx bħalli kieku dit-taqtija bejn Alla u x-xitan bħal meta għandek żewġ lottaturi qed jiġġieldu flimkien u ma tafx ma ħajrbaħ.
Imma Alla huwa infinitament suprem fuq il-ħolqien kollu tiegħu, inkluż ix-xejtan. U allura Ġesu jridna illi fit-tant tagħna aħna nibqgħu nħarsu lejn Alla u narawh bħala Alla li minnu bih u għalih huma l-ħwejjeġ kollha. Kwalunkwe ħaġa li tiġi kbira jew żgħira, dettall jew xi ħaġa maġġura fil-ħajja tagħna, Alla għandu l-kontroll sovran fuqha. Allura bir-raġuni iva, għalkemm forsi diffiċli biex nifhmu din, però rridu narfu illi Alla li huwa l-aktar sapjenti, Alla għaref, Alla l-modi tiegħu huma wisq lil hinn mill-ideat jew il-modi tagħna. Alla li huwa ġust u fl-istess ħin ukoll ħanin għal diversi skopijiet tiegħu. Huma dejjem skopijiet qaddisa. Illi finalment Alla għandu l-intenzjoni li għamilna l-ġid u jqarribna lejh, però kapaċi jordna l-affarijiet, ġifi jordna ċirkostanzi ta' ħajjitna, il-modi tagħna, it-toroq tagħna. B'tali mod u maniera nkunu assaltati jew misruma għal xi żmien minn diversi tentazzjonijiet. Għaliex Alla huwa sovran. Ħantikom każ wieħed mill-Iskrittura, mit-tieni tal-Kronaki, fejn għandna l-istorja ta' Ħeżekija, wieħed mis-slaten ta' Iżrael, u għall-aħħar tal-ġrajja tiegħu jgħidilna madan kollu meta il-kapijiet ta' Babel batulu xi ambaxxaturi biex jistħarġu fuq l-għaġab li kien sar fil-pajjiż. Alla telqu waħdu lil Ħeżekija biex iġarbu u jaraf kull ma kellu f'qalbu. Alla kapaċi jagħmilha u fatti jagħmilha l-ħaġa. U jagħmilha bil-mod misterjuż tiegħu illi finalment għandu skop wieħed. Irid jittestjana il għaliex fin-nar tat-tiġrib kapaċi noħorġu aqwa. Però ukoll kapaċi jumiljana bħal fil-każ ta' Ħeżekija. Hawnhekk meta Alla telqu waħdu jissemma wkoll qasa hemm diversities. Meta Alla jitlaqna weħidna kapaċi jurina kemm ta' bilħaq aħna tarfin. Għaliex it-tentazzjoni iddaħħalix fit-tiġrib jew fit-tentazzjoni. Tentazzjoni għax tiġi fuqna Alla rieda. Tiġi fuqna ħabta u sabta bla avviż. U allura għandha ħabta taqdek fuq siq waħda u għalhekk ta' għarri kieku Alla jgħidlek isma' nalli qabel ġejjin fis-seba ta' flaxija se tiltaqa' ma' wieħed jismu Giuseppi u dan ħajprova jtallaħħomlok. Inti ħadkun kif ngħid bil-Malti bniedem absat nofsu armatu. Imma t-tentazzjoni fid-damma id-duma l-kantuniera si modi wiċċek. U x'ħad da bħal meta jekk inti trid tiċċekkja fil-kantina ta' darek għandek ġrieden, x'tagħmel? Tinżel tiftaħ il-bib ħabta sabta, tixel id-daw mill-ewwel u tara ġrieden. Jekk inti tagħmel bil-mod jilħqu jistampaw u jistaħbew, nagħmlu jistaħbew. Il-tentazzjoni hija tentazzjoni il għaliex tiġi fuqna bħal sajjetta. U għalhekk Ġesu jgħidilna li rridu nassu, rridu ninviġilaw. Rridu nibqgħu qajmin, ma naffordjawx li nintelqu. L-assist ta' bil-lejl, tajjeb irid jibqa' jassess kull sekonda tal-lejl. U Alla kapaċi u nerġa' ngħid għal skopit qaddisa u għarfa tiegħu, kapaċi jitlaqna weħidna. U għalhekk Ġesu jgħidilna iddaħħalix fit-tiġrib, tittestjani xaħna dajma. U meta nkunu misruma allura, iva, ħafna drabi, kollha kemm aħna ngħidu kemm hemm ġlieda fil-kantina tiegħi jiġru.
Għax meta inti tkun f'kumpanija ċivili kif qegħdin hawnhekk, faċli illi ġib ruħak sewwa. Għandek l-atmosfera kollha. Imma fil-andament tal-ħajja, fil-bżulija kollha tagħha, fid-deffa, u għaddejja l-magna, hemm differenza. U allura irridu iva narfu li Alla ġust kapaċi jitlaqna u ħidna biex jara xemm fina. Biex aħna wkoll nirrealizzaw biex wasalna. Imma aktar minn hekk, irridu wkoll qegħdin nammettu din it-talba illi hemm avversarji. Ejjew aħjar avversarji Satana u l-leġjun ta' anġli sira tiegħu illi l-iskop tagħhom hu illi itelfuna mill-komunjoni tagħna magħna. Itelfuna mill-mixja konsistenti tagħna. Satana huwa avversarju reali għal-kemm ma jidhirx. U din it-talba meta ngħidu lil Mulej eħlisna mill-ħażin hija referenza diretta għax-xitan, ix-xitan iva. Irridu bl-armi, bl-armatura sħiħa li tagħna Alla nassulu u nirreżistuh. Fl-ewwel tip tal-Kronaki għandna miktub hekk karabi. Satana ama l-Iżrael u ewwa jew istiga nigges il-David bħal kimiku. Ewwa lil David biex jgħod l-Iżrael biex jagħmel ċensiment. Għalhekk inna Satana għamel hekk. Fit-tip ieħor tal-Bibja li jirrakkonta l-istess ġrajja jgħidilna li Alla ewwa lil David biex jgħod l-Iżrael. Inta raw eżattament qed ngħidilkom. Li iva hemm l-avversarju tagħna malin, malizzjuż, arriqi illi jara kif jagħtina l-gambetti. U jfixkilna. Imma fuq u hemm U Ġesu jridna nżommu l-ħarsa tagħna fuq Alla l-Kbira li huwa missier. U għalhekk iva bir-raġun li ddaħħalniex omolej it-tiġrid. Hemm Satana, hemm id-dinja, qegħdin ngħixu fid-dinja Ġesu qal dawn jiena ġej għandek missier. Imma dawn huma fid-dinja. Ħarishom, ipproteġihom. Id-dinja x'inhi? Id-dinja hija s-soċjetà anti-Alla. Anti-Alla. Il-filosofija, il-mod kif il-bnedmin jaħsbu, illi kapaċi jgħixu mingħajr Alla, mingħajr referenza għal Alla. U allura nispiċċaw illi nkunu ateisti prattiċi. Fil-waqt li bil-sina ngħidu li nagħmlu falla, id-dinja tixrobna fis-sura tagħha illi tħajjarna biex bħala ngħixu bħalli kieku għal-Kristi. Biss qarru bil-fam, imma id-deċiżjonijiet tagħna nagħmluhom mingħajr tal, l-erf tagħna neħduh minn fuq it-television u r-radju aktarx mill-isbet dik hija d-dinja. Okay? Issa, id-dinja hija wkoll għadu li rridu naslu kontra tagħha. Luqa 21 vers 34. Ħarsu ruħkom Ġesu jgħidilna, għodu attenti li ma jmorrux qlubkom jitqalu bl-ikel żejjed u s-sokor u l-ħsibijiet ta' id-dinja. Ġifieri l-mentalità tiegħek tiġi ta' sa xi bernieħek. Għal ħajti biss, għal omri biss. Dik hija mentalità tad-dinja, u għadu attenti li ma jmux jiġi fuqkom dak il-jum għall-argila. Ġesu qed jgħid li iva għandna appuntament divin illi rridu niġu ċimpiċ ma' Alla, il-ħalliq tagħna u d-dinja kemm ħankunu irresistejnija b'suċċess. Id-dinja, Satana, in-natura mid-dimba tagħna wkoll illi tmexxina, toħodna, tħajjarna kull darba biex nidimbu kontra Alla. Dak li Pawli sajħu il-laħam, mhux da. Il-fatt li aħna uritna mingħand Adam, inklinazzjoni, ħajra għad-dnub jiġina ħel.
Illi tagħmel il-ġustizzja, li timxi bl-imħabba, tagħmel sforz. Timxi kontra il-pjaċir u l-aptit tiegħek innifsek. Dak huwa l-laħam. Dik hija n-natura midimba illi l-iskrittura ukoll tafsana kontrija. Ġabu wieħed vers 14 jgħidilna illi kull bniedem huwa mġarrab meta jkun miġbud u imħajjar mill-passjoni tiegħu nnifsu. Ta' bil-ħaq Satan huwa qalil u ma jaħfirilekx. Id-dinja jien kollu tafas fuqek. La radu u għand innifsek. Għax jgħidilna illi aħna nkunu mħajrna b'dum mill-passjoni residenti fina fostna. Ta' huwa l-istorja ta' Troja. Il-Griegi marru bil-bastimenti tagħhom u dawn jassedjawha 10 snin. U ma rnexxilhomx jidħlu fit-Troja, kienet belt ċittadella fortifikata immensament. Il-Griegi fl-aħħar mill-aħħar telqu u xinħarġu Trojani mill-belt raw dan il-żiemel enormi tal-injan, enormi kien. U sar jaf li dana bħala regal. Ma rnexxinix nirħulkom, u dawn it-Trojani ġibduh ġewwa l-belt, għamlu festa u mar jordu. Ġo żiemel kien hemm il-soldati Griegi ħarġu kiss u għamlu ħerba mill-belt u rakwa. Dik hija s-sitwazzjoni tagħna. L-għadu tagħna hija fina. In-natura tagħna. Il-fdal ta' dnub li għadu kull darba jiġbidna bħal kanita u għanna jridu nirreżistuh. U allura, meta Ġesu għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mill-ħażin jew mill-ħażen, mhux baqgħet jaqbel poneru għandix tkun tradotta ħażin, referenza għax-xitan, jew ħażen. Ġifieri kwalunkwe ġustizzja, kwalunkwe diżubbidjenza għal-liġi tagħna. Ħa narfu d-differenza l-aħwa. Aħna bil-Malti meta konna minn talluna u trajna ngħidu hekk, nista' mit-tenni. Ħażin. Mhix tajba dik. Mit-tenni Alla żgur jibatulna għax huwa l-ġid tagħna. Meta jibatilna sitwazzjonijiet skabrużi, sitwazzjonijiet diffiċli, aqraw l-iskrittura, iħin kollu. Alla ma jifrixilniex it-tapit l-aħmar u ma jxerritx il-fjuri qudiemna biex il-mogħdija tagħna tkun faċli. Pietru jgħidilna illi jekk hu meħtieġ tiġu tiddejqu b'ħafna tiġrib biex il-prova tal-fid tagħkom illi tiswa aktar mid-derb prezzjuż tkun imsoffija. Jiġifieri dak li aħna nsejħulhom bħala denni jew ħsara jew dnewwa jew għaqqux għamija bil-Malti. Laqqux, kull dabin għala li laqqux, kif jgħidu n-nannit tagħna. Laqqux, il-problemi. Dawk huma minn suġin fix-xaqqa ta' ħajjitna. Il-ħajja umana hekk ġo jgħid illi l-bniedem huwa mwieled għal gwaj bħalma mill-ħadid joħroġ ix-xrar. Dak huwa sem tal-bniedem din id-dinja preżenti illi hija ribelluża kontra Alla. Dawn id-denji l-ħsara, Alla jfakkarna, Alla jużhom bħala qampina tal-allarm illi qed idoqqilna biex ma mrux nibirdu u nistrieħu u ngħidu issa għandi kollox il-pjanat u kollox huwa il-kontatt il-kontroll tiegħi u ma jkosti xejn. Il-gwaj, id-deni, il-ħsara, dawk ħajruna nerfaw il-ħasa tagħna il-fuq, ħajruna niġru għal-ken falla, dawk iservu għal-ġid tagħna. Alla li kapaċi jaħdem kull ħaġa favur dawk li jħobbuh. Ġesu li huwa konċernat hawnhekk eħlisna mill-ħażen. Kelma ħafna mid-dnub. Meta aħna meħlusin mid-dnub, meħlusin minn kull ħaġa illi hija kontrina. Għax aħna meħlusin mid-dnub
Naturalment imbagħad dan id-denni u l-ħsara huma parti integrali mill-eżistenza ta' din il-pjaneta, dak ukoll ma. Ħadd fl-aħħar paġna tal-iskrittura jgħidilna li fil-istat glorifikat tagħna meta Alla jkun ġabad it-Knisja tiegħu kompletament. U Ġerusalem mill-ġdida tinżel is-sema jgħidilna li ma jkunx fadal la għali, la vistu, la mewt, la deni, la mart, dawn l-affarijiet ikunu għaddew. Għaliex, għax Alla jkun naddaf dal-univers tiegħu mill-dnub. U għad-dnub li jġib il-mewt, u għad-dnub li jġib il-ħsara, u għad-dnub li jġib anke it-tsunamis u dawn l-affarijiet li aħna nsegħulhom koroħ, ħsara naturali. Eħlisna mill-ħasen. U nitolbu għadin li għaliex anke issa li aħna konvertiti, anke issa li Alla dawwarna lejh bil-grazza tiegħu. U nafu li diġà hemm bidu tajjeb tax-xogħol tal fina. U nafuh, kif nafuh? Mhux biss ngħidu maħfurin imma wkoll nafu. U allura dak ma kollha indikazzjonijiet illi Alla qed isawwarna fi xbija tajba. Issa anke wara li ingħatalna l-maħfra, wara li aħna mifdija, xorta waħda nafu tajjeb kemm hemm korruzzjoni fina. Jekk ikunu ta' xejn onesti ma' nafusna, jekk nagħmlu xejn ta' assessment, nibdew nindunaw kemm nagħmlu ħafna affarijiet tajbin b'intenzjoni ħsiena. Hemm il-korruzzjoni, Galatin 5 vers 17. Pawlu jiddeskrivi s-sitwazzjoni tagħna b'dan il-mod. Tgħidilna illi il-natura midimba għandha xewqat kontra l-Ispiritu Sant. U l-Ispiritu Sant huwa kontra n-natura midimba tagħna. Hemm din taqtija dal-konflitt kontinu. U aktar ma tavvanza fil-ħajja Kristjana, aktar issir konxi fihom. Ġiek ma tafx x'qed nitkellem għad it-tarbija. Aktar ma tersa qrib lejn Alla u taraf il-ġusija tiegħu. Taraf kemm ta' bilħaq din il-battalja hija waħda reali. Hija waħda reali. L-ispirtu kontra l-laħam, il-laħam kontra l-ispirtu. Ma kontra xulxin. Kontra xulxin. Ix-xogħol tal-huwa mibdi fina, però mhux komplut. Huwa mibdi bil-grazzja iva. Imma tfadal ħafna ġufija u għatfadal ukoll nuqqas ta' viġilanza minn naħa tagħna, nuqqas ta' qassa. Jien ħafna fejn for granted. Issa waqwa li twalit mill-ġdid, issa jiena ġenna. U nistrieħu. Meta Ġesu jgħidilna qassu. Ibqgħu imqajmin, hija l-kelma propja, ibqgħu imqajmin. Il-ġisem jgħidlek orqod, strieħ. Tpaxxa, ħuda easy. Ġesu jgħidilna ibqgħu imqajmin, ibqgħu imqajmin. Iċċanfa d-disċipli flor ta' ġezzema meta mar lura għandhom u jsibhom reqdin ma kontux kapaċi tissru miegħi sija waħda. Allura din is-sitwazzjoni tagħna bid-ġufija tagħna aħna suġġetti li nkunu ġarba. Għax jekk inti m'intix għassa, diġà għattilkom it-tentazzjoni tiġik għall-rieda. Tiġik f'kolb, taħsdek, twaqqaq, tirbħek, terrek. Aħna faċilment nesponu li nfusna għat-tentazzjoni. Meta Ġesu wissa lil Pietru, għallu qabel ma jidden is-serduq darbtejn, inti ħadkun ċħadd minn darbtejn. Mhux tal-li m'intix lest li tmur il-ħabs tieħu l-mewt għalija, qed ngħidlek id-ġufija tiegħek, qed nafżak. Pietru ħasiblu qawwi. Mar wara mill-bogħod jara x'qed jiġri, daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir tal-palazz. Fejn kien hemm qattija tiegħu, resaq man-nar u beda jissaħħan man-nar. Fil-kumpanija ta' nies meta Ġesu qallu itolbu, Ġesu qal fil-kumpanija ta' nies ma li wieħed qallu imma inti wkoll fil-kumpanija ta' Ġesu ta' Nażaret. Qallu minix. Fejn kien jaf kif ħad tiġi t-tentazzjoni. Waħda seftura, qallu minti wkoll.
tafu li Ġesu reġa' xaħat. Għana bħal Pietru. Għana kultant il-Pietru nużaq bħala scapegoat. Illi noqogħdu nitqgħu bih u noqogħdu ngħidu kemm kien prożuntu. Pietru huwa aħna. Pietru huwa il-natura umana bl-onesta kollha tagħha. U anke meta kien apostlu waqt l-apostolat tiegħu, meta darba tal-Antjokja u kien jiekol mal-Kristjani illi ftit qabel kienu pagani dawn, u kien jiekol magħhom u laqahom bħalu salvati bil-grazzja permezz tal-Fidi Kristu. Ġew xi jaħwa minn ġarbu f'Ġerusalemm u Pietru beda jiddejja minnhom għax ħaseb illi ħajinterpretaw bil qed jikser regoli tad-dieta ta' Mosè. Bada jitwarrab minnhom. U Pawlu kellu iċanfru pubblikament u jgħidu qed tkun ipokrita. Bħal qed tagħmel hekk m'intix timxi dritt skont is-sewwa tal-Evanġelju. Għana ħabta li n-nies jintimidawna, n-nies huma min huma. Għandna ħabta aħna illi nikkonformaw magħhom. Illi nkunu naqblu magħhom, ma rridux konflitti, ma rridux ġlied. Nkunu ħbieb ma' kulħadd. Ġesu jgħidilna illi il-ħbiberija tad-dinja tagħmel għadu tagħna. Aħna faċilment nintebu għat-tentazzjoni. U allura wkoll minna nfusna bir-riżorsi tagħna waħidna m'għandniex ħila biex nirreżistuhom. M'għandniex ħila biex nelbuhom, jew biex ninqaraw minnhom, jew anke naqilbuhom għall-vantaġġ tagħna. Alla ġieli daħħalna fit-tiġrib biex naqilbu dak it-tiġrib għall-vantaġġ tagħna. Mhux hekk għamel Abraham għallu morru fil-bnek bħala sakrifiċċju dak li belli inti tħobb. U xejn Abraham kien lest illi joqtlu l-Isaq. L-anġel tal-Mulej waqfu u żammu idu u għallu issa naf li inti tħobb. Naf. Abraham ngħidilkom jiena il-fidi tiegħu issaħħet aktar u aktar. Aktar u aktar. Fil-każ tagħna. Naħseb irridu insiru aktar konxi illi ninsabu din it-taqbida illi m'hemmx tregwa hija meta inti tagħmel ftehim ta' paċi mal-għadu tiegħek. Ix-xitan jieħu pjaċir jekk tagħmel ftehim miegħu għax dejjem ħajbaħu. Dak li ċedi lix-xitan ħajrfu. Il-battalja tibqa' għaddejja. U l-Apostlu Pawlu jgħid li f'din il-battalja spiritwali l-inni ħanoġob lill-Alla jew lil-nifsi, lill-Alla jew il-familja tiegħi, lill-Alla jew is-soċjetà li fiha ngħix. Dik hija kwistjoni kollha. Pawlu jgħid jiena qed nara tosserva li ġara fil-membri ta' ġismi li tiġġieled kontra l-liġi ta' moħħi u tjassarni għal-liġi ta' dnub li hi fil-membri ta' ġismi. Pawlu qed jgħid moħħi huwa settiljat. Huwa settiljat naf li l-liġi tal-Alla hija tajba, tiswili, jaqbilli nobdija għax hija liġi ġusta u Alla tajjili għal ġittijek. Però prattikament qal u jammetti illi mhux dejjem huwa l-każ. U fatti jispiċċa biex jgħid ja miskin li jien jew ja bniedem miżerabbli li jien. Miżerabbli qed iħoss id-ġufija tiegħu. Min se jeħlisni mill-ġisem ta' din-mewt? Min se jeħlisni? Weħidna m'għandniex kapaċi laħwa. Ma fil-Kristus huwa għalhekk Ġesu jgħidilna biex nitolbuha dit-talba. La ddaħħalniex fit-tiġrib. Weħidna ħanaqgħu. Iżda ħlisna mill-ħasen. U allura din talba qegħdin nitolbu lill-Alla biex diversi affarijiet. Qegħdin nitolbu l-ewwel ħaġa biex Alla li huwa omnipotenti, Alla li huwa fuq kollox u li kapaċi jordna l-affarijiet għal ġittana. Qegħdin nitolbuh biex jiggverna lid-dinja, kapaċi jiggverna għal-dinja ċertament u qiegħed jiggverna. Għalkemm forsi naraw ħafna taħwit.
Alla jaċċertana li l-aqwa ġnus tad-dinja nisemmuhom forsi l-Amerika minn hemm żied ma nafx jiena. L-aqwa ġnus tad-dinja huma qatra ta' ilma ġo barmil. U inqas mix-xejn. Ara ma taħsbux li Alla abdika it-tron tiegħu. Alla etern jibqa' jgverna fi żmien. U għadin nitolbu allura biex Alla ta' bilħaq jordna l-affarijiet għal glorja tiegħu u għal-ġidda. Ġwanni 17 vers 15 nisimgħu Ġesu fatet ma nitlobx illi tneħħihom id-dinja iżda li tħarishom bil-ħażen. Alla kapaċi jħarisna bil-ħażen. U wkoll illi jakkes dak li Pawlu sejħu il-laħam fina. Jakkes in-natura mid-dimba tagħna, ix-xieħta tagħna bnud. David kien jaf ġifieri. David il-bnieda ma' qalb-Alla illi wkoll ħadhom betti. Ukoll għamel għalu każijiet. Meta da telqu waħdu David sar jaf u nnifsu x'kapaċi jagħmel. Bħala adulterju, bħala omiċidju. Alla jatina l-indiema, ara kif David talab bħala bniedem niedem. Oħloq fija qalb safja u Alla u ġeddet fija spiritu qawwi. Ġeddu dak l-ispiritu li titajda qawwieħ u għamlu ġdid il-ġurnata l-oħra. Biex bieħ nibqaw dik ir-riżoluzzjoni nibqaw nservuha. Salm 119 fost il-ħafna talb sabiħ. Nisimgħu dit-talba partikolari. Vers 133. Żomm il-passi tiegħi skont il-kelma u tħalli l-ebda ħażen ikollu seta' fuqi. Għal xejn. Il-fiduċja tal-bniedem qed titlob il-Alla u qed jgħidu naf illi huwa int illi qed triġi u taħkem fuq kollox. Tħalli l-ebda ħażen ikollu seta' jew dominju fuqi. Nitolbu wkoll il-Alla ovvjament biex il-liġġem lil Satana. Satana Pietru jiddeskrivi bħala il-jum ikarga il-jum feroċi lest il jiddevora il-mija ċans. Bibda jgħidina nirreżistuh. Kif nirreżistih? Billi lill-Alla. Sempliċi. Meta jiena nittaħħad Alla, nara fl-awtorità Alla fuqi, min inkunx lest li nagħti każ x'jista' jfesfes u x'jista' jinsinwa u x'jista' jissuġġerixxi ħaddieħor. Għaliex? Għax jiena bħal Samuel kapaċi ngħidu l-Alla hawn jien inqaddej tiegħek qiegħed jisma'. Tkellem għax inqaddej tiegħek qiegħed jisma'. Alla kapaċi liġmu lil Satana. Luteru b'mod sabiħ jgħid li Satana jew ix-xitan huwa x-xitan tagħna. Diffiċli biex nifhmuha jekk ma nkunx intiża fil-Bibja din, jekk ma nkunx għodosna. Ix-xitan huwa x-xitan tagħna. Mhux kapaċi jagħmel l-iġkanazzjoni mingħajr il-permess sovran tagħna. La din nitolbu wkoll biex ħajjitna kollha kemm aħna għandna ħajja differenti, però bażikament hija l-istess ħajja. Hija l-istess ħajja ħalli l-Bibja tiddeskriviha bħala taqbida. Taqbida. Min qed jissara kontra tabnuk partikolari li mhux kapaċi jgħelbu u min xi ħaġa oħra. Imma bażikament hija taqbida. Hija taqbida aħna u mexjin lejn id-destinazzjoni tagħna. Li dera l-pellegrinaġġ, mhux veru. L-Apostlu Pawlu f'dan din is-sitwazzjoni, din l-qagħda tagħna jgħidilna hekk l-ewwel Korintin 10, vers 12. Għalhekk min jaħseb li huwa wieqa fis-skieħ għandu joqgħod attent li ma jaqax. Biex inti tiddaħħal fit-tiġrib u tinhereb mill-ħażen, kull ma għandek bżonn huwa element ta' kburija. Li inti taħseb li inti b'saħħtek biżżejjed. Għawek li bibet tisfina. Jekk inti taħseb li inti kapaċi tieqaf fis-sod, ħataqa. Ħataqa. Il-kol kemm aħna għandna saqajna tat-taħal. Imbagħad ikom jgħidilna li ebda tiġrib jew ebda tentazzjoni ma ġi fuqkom ħlief dak li jiġri fuq kull bniedem. Imma l-ewwa fidin. U għalhekk inħarsu lejn aħna.
Għalhekk nirrikorru għandi. Għax Alla huwa fidil u ma jħallix li intom tiġġarbu aktar milli tifilħu. Jekk aħna nitkellmu taħt id-del ta' ġwenħa, jekk aħna nistennew lili, jekk aħna ngħixu rib tiegħu kif qalilna Ġesu Kristu. Ibqgħu fija u jiena fikom. Min jibqa' fija u jiena fih dan hu li jagħmel ħafna frott. Il-bqija ħanħawdu, ħanafġu, ħanasbu. Alla mhux se jġarrabna aktar milli tifilħu. U ma t-tiġrib jiftilkom ukoll twieq biex taħilsu. Mhux tal-li issa ma jdaħħalx fit-tiġrib, tal-li jurina t-triq il-barra mit-tiġrib. Triq il-barra minn dak l-azzar, minn dak il-periklu spirituali illi idajjifna aktar u aktar. Meta nitolbu l-Alla ndaħħalx fit-tiġrib, nitolbu wkoll biex Alla jagħtina u jbierek il-mezz tal-grazzja illi hu jagħti fit-tjiba tiegħu lil ulidu fid-dinja. X'inhu huwa l-mezz tal-grazzja? Il-fatt illi aħna għandna l-iskrittura li nistgħu naqrawha u nimmeditaw fuqha. Illi għandna aċċess għal Alla fil-li nitolbuh kull ħin u kull mument int fejn int. Il-fatt li aħna Alla poġġina f'komunjoni ta' aħwa biex insaħħu u nkoraġġixxu. Dan huwa l-mezzi tal-grazzja. Illi aħna jeħtieġ nużawhom biex nikbru fl-għarfien ta' Kristu. Biex il-fiti tagħna ma tibqax superfiċjali. Bħalli kieku x'ħan iggwadanja jien imma aktarx illi jiena se nifassi ħajti għas-sajja tagħna u għall-ġustizzja tiegħu. Kif ġa semmejna wkoll, huwa importanti li l-għana ntolbuha biex iżommna viġilanti. Iżommna b'għajnejna miftuħin. Il-Bibja tgħidilna fl-Efesin 4. Jariqet. Stemba jariqet u minn belli mwid u jitawlek Kristu. Dak huwa d-dmin tagħna. Imma kif nista' jiena nibqa' nqajjem meta ġisem tiegħi jgħid jorqod, strieħ, ħuda bil-mod, tesaġerax, iħin kollu. Alla kapaċi iżomna viġilanti. Luqa 22 vers 46. Ġesu jgħidilna għaliex intom qegħdin qumu u tolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. Akemm sabiħa di. Li hawnhekk għandna ċavetta. Kif nista' jiena nerfi tat-tiġrib billi nitlob. Billi nuża l-mezz tal-grazzja, primarjament it-talb. Illi jiena ħanibqa' qrib magħna. Bit-talb tiegħek qed turi illi inti ħbieb magħna. Għax titkellmu flimkien. U għalhekk li x-xitan ma nkellmux, għax ix-xitan huwa għal tagħna. Ma la bdejjem nitkellimx jiena. Ma rridx diskors, ma rridx trattamenti, ma rridx pattijiet, ma rridx leg, ma rridx tehim. La bdejjem huwa l-għadu tiegħi. Ma marna nitkellem. U hekk dik il-komunjoni tikber. Hekk Alla jsaħħaħna. Bħala riżultat ta' dik talba tagħna. Aħna bħal poplu tagħna nkunu kapaċi ninżammu jekk mhux mit-tiġrib ninżammu sejf fit-tiġrib hekk li noħorġu minnu b'suċċess. Salm 19 vers 13. David jgħidu lil-mulej. Ħares il-qaddej tiegħek mid-nubiet ta' tkabbir. David li kien ikkonċernat hawnhekk. Nubiet moħbija, nubiet sigreti, nubiet li ma jidrux. Tinsa li titafad. Ħares il-qaddej tiegħek mid-nubiet ta' tkabbir, ħallihomx jaħmuni, imbagħad inkun bl-ħtija u mnaddaf minn ħtija kbira. Kif ngħid jekk allura Alla jippermetti li nkunu mġarba, tajjeb, jeħtieġ ukoll nitolbu biex bl-Ispiritu Santu tiegħu iweżinna, jissapportjana, qawwina, titlaqniex weħedna bħalma mill il-Ħeżekija. Li Alla li aħna nkunu nafu bil-preżenza tiegħu. U nafu li fih hemm torri Setan kif jiddeskribih Luteru ein feste Burg ist unser Gott.
Alla tagħna huwa sur qawwi li ma jiċċedinx. Sur qawwi jekk aħna niġru għandu il-bniedem Joseph isib il-ken tiegħu. Iva, il-kapaċità tagħna li nieqfu li tiġri meta aħna ikollna il-fiduċja tagħna f'Alla. It-talb tagħna fosthom din iddaħħalix fit-tiġrid iżda nista' nħażin hija espressjoni tal-fiduċja tagħna f'Alla. Ovvjament tagħmel differenza kollha fid-dinja jekk titkopiex bil-fidi, jekk titkopiex jiseb tape recorder li xieħdu u l-sira qed jaħdem u moħħok għaliet. Differenza kbira. Iva ma importanti li Alla li aħna narfu illi l-qawwa tagħna hija f'Alla. Efesin 3 Pawlu jiftaħ qalbu dawn l-insara bikrija. U qed jgħidilhom għal xiex qed jitlob għalihom. Għal xiex qed jitlob għalihom. X'kien importanti għal Apostolu Pawlu li jaraf l-aħwa ta' żmienu jgħidilhom li jien qed nitlob għalikom biex Alla jagħtikom skont il-għana tal-glorja tiegħu, mhux ftit, mhux miżura żgħira, mhux element ċkejken, imma li tissaħħu bil-qawwa bl-ispirtu tiegħu fil-bniedem ta' ġewwa, bl-Ispirtu Santu. Bir-raġun nsejħulu il-Paraklitu, dak li jissapportjana, dak li jqawwina, dak li jiddefendina, dak li mingħajru nisparpaljaw ruħna, naqgħu, ma naslux. Tissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa bl-Ispirtu Sant biex jammar Kristu f'qalbkom bil-fidi, biex intom li għandkom l-eruq il-pedamenti fl-imħabba t'Alla illi għarafnija fl-Evanġelju. Verew le, għarafnija fl-Evanġelju, b'dan għarafnija fl-imħabba t'Alla, mhux għax għarafnija Alla, imma hu ħafna. U baqgħet libnu biex ikun il-propizjazzjoni għal dubietna. Fejn qabel konna dew sallam Alla ħabbibna miegħu. L-imħabba suprema t'Alla, l-imħabba li għandha tlewwel il-ħajja kollha tagħna. Pawl qal bnew fuqha bħal siġra niżżel l-eruq tiegħek f'dik l-imħabba biex ebda rjiflu ta' tentazzjoni ma jgħedek. U il-wieda t'Alla hija minna. Jekk nagħmlu hekk, jekk għandna jidrilna li nistgħu nibqgħu sejrin għal għaxan xemm, bħal kieku xemm u xejn, ovvjament ħanibqgħu ninqalbu bit-tiġrid. U ħanibqgħu Kristjani patetiċi. Illi d-dinja titħaq bina. Imma meta għandna dak il-pedament u qegħdin nimbnew fuq dik il-blak. Illi jiġu l-wiefen u l-għarrar u l-dar tibqa' soda bla ġara. Għaliex għax aħna mibnijin fuq Kristu u msaħħin bl-Ispirtu tiegħu. Ġuda fl-eluq tal-ittra tiegħu jgħidilna Alla kapaċi ħareskom it-tiġrid. Li niġġarbu li ngħaddu mit-test iva. U Alla kapaċi ħareskom it-tiġrid, jiġifieri mill-distruzzjoni totali u eterna. Infatti Alla wieħed li huwa jżomm lin-niesu. Il-dak li huwa wellet mill-ġdid iżommhom dik il-modja ta' ħajja. Alla kapaċi jaħariskom it-tiġrid u jqiegħdkom bla teba quddiem il-preżenza tal-glorja tiegħu b'ferħ kbir. Ninsabu issa fis-sħana tal-battalja. Meta tkun fis-sħana tiġi ġilli tħaġġo bakery jew forni. Ikolli sabazzar biex noħroġ il-barra għax dik is-sħana kollha l-iskumdita ma toġobniex. Ħanqogħdu neħu għal subajna, l-iskumdita ma toġobniex. Bħalissa qegħdin fit-tiġrid u fl-iskumdita u rridu niġġieldu aħolja niġi se ngħid jilbes il-piġama u jidħol. Imma t-tmiem nafu x'inhu. It-tmiem hu li Alla ħajqiegħdna qudiemu b'ferħ kbir. Perfetti għal kollox, kull sens. Imma għaddejjin minn dan il-prova. Apostolu Pawlu jassigura l-Tessalonkini infatti jitlob għalihom hawnhekk ukoll. Jgħidilhom li jiena nitlob għalikom biex iżidu fl-imħabba. Komplu toqtu fiha.
biex Alla iwettqilkom qalbkom bl-ħtija fil-qdusija. Alla jistabbilina fl-aħħar mill-aħħar. U d-diem Alla missira fil-miġja ta' Sina Ġesu Kristu mal-qaddisin kollha tiegħu. Għad jasal dal-jum il-kbir, naħa segulu l-parusija. Il-jum il-kbir ta' Alla, meta Alla jimmanifesta ruħu, bħalissa il-nies ma tafux. U l-lum sirna tant arditi li ngħidu ma jeżistix ukoll. Mhux biss ma Alla ma jeżistix, dik l-arroganza kbira, dik l-bsaħat kollu. Alla qatt jimmanifesta ruħu. Meta Kristu li ħajjitna jidher għal id-darba, imbagħad intom ukoll titru bihom fil-gżar. Intom ukoll min dawk li jkunu fuq in-naħa tiegħu li ġiedu t-taqbida tajba tal-fidi. Però jistant il-każ ukoll illi fit-taqbida tagħna naqgħu. Kollha kemm naqblu waqajna. U kultant waqajna bajb kbir u b'mistija kbira. X'jiġri? X'għandna nagħmlu jekk naqgħu fil-ħażen? Nitolbu Alla biex għajjimna mill-ġdid. Pietru ma ċaħdux il-Ġesu? Ġesu restawraħ, ma feċċu, ma l-Baħar tal-Galilja. Ġesu ħadu apparti ma għallu xmum bil-ġorra. Tħobnin ta' tamilja. Pietru fl-ħar għanfaqajk. Ma Ġesu assiguraħ li għad imut martri għalih. Alla bidju fija tagħna u fidju fija tagħna juri l-qawwa tiegħu. Meta inti waqajt, jekk tinsab imwaqqa u bħalissa qed tirreċta u għall-inqas qed tiġi l-Knisja biex ma taqlax pantomimi. Imma tinsab imwaqqa u qed tgħix fil-ħama tal-ħażen. Alla kapaċi jgħidlek. Bir-rikordi għandu. David hekk għamel. Salmu 50 vers 12. Rodd l-fer ta' salvazzjoni tiegħek. Arġa' tijiri dik il-feliċità li kellha qabel. Kull Kristjan kapaċi jgħid. Għandna l-potenzjal. U Kristjanu bidjenti kapaċi jgħid mhux għandu potenzjal, imma għandi l-fer tagħna. Fer inesprimibbli. Fer li ma jfissirx bil-kliem. Dan jitlobu l-laqgħu. Rodd l-fer ta' salvazzjoni tiegħek, wettaqni bl-ispirtu qalbin tiegħek, is-Sudani ġifieri, is-Sudani, issa irrealizzajt kemm jindajjef. Kif ħafna salmi, imma mbagħad xorta mill-adulterju. Alla u jiddu fija tiegħu. Se tgħidu is-Sudani. Stabbilin. L-Apostol Pietru meta kiteb liemna l-insan jgħid li l-xitan qed ifittex il-mijibla iqfula qawwin fil-fidi billi tafu li tbaqqiet bħal dawn jew deni bħal dan huwa moti lil ħudkom li huma fid-dinja. Persekuzzjoni, afflizzjoni, mart, żvantaġġi, semmi li trid. U huma Alla jagħtihomna dawn l-affarijiet. Imma Alla tagħmel grazzja li sejħilkom għal glorja tiegħu ta' dejjem bi Kristu Ġesu. Wara li tkunu batejtu ftit. Min jista' ma jitbissirx hawnhekk. Wara li tkunu batejtu ftit. U inti tagħti bagħdi 60 sena. Ftit. Meta tara fid-dawl tal-eternità inqas minn ftit. Wara tkunu batejtu ftit. Alla iwettaqkom, jaqwikom, isaħħaħkom u jqerkom fuq sisin sħaħ. Bħalissa kultant imperdu, kultant nilgħu. Il-weda Alla li la darba bida xogħol tal-fina, Alla se jipperfezzjonah sal-jum ta' Kristu. Allura aktar jien għandi nagħmel aktar għandi nitolbu lil Alla. La ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda eħlisna mill-ħażin il għaliex naf illi il-kapitlu finali dal-waqġe, ma nxalfejn naqtaqadlu. Alla għaddes li l-ulidu
pratikament u jippreżentom quddiemu imperfezzjonati. Satana wkoll għad ikun miskuq taħt riġlejna. Ġesu qal jiena tajtkom awtorità fuq il-forza kollha tal-għalem biex tisħu tafġu fuq l-iskorpjuni u fuq is-seta kollha tal-għalem. Dik hija l-awtorità li aħna għandna. Għaliex għax għandna aċċess għal missierna u l-missier jisma' it-tnejda u jisma' l-karba ta' wliedu. Speċjalment meta nitolbu fuq il-modell id-daħħalina Sidna Ġesu Kristu nifsu. Id-daħħalniex fis-ġisda. Hija talba garantita jekk inti titlobha minn qalb, ċertament Alla se jonora l-isforzi tiegħek. Satana għad ikun misfuq taħt riġlejna u għana nkunu liberati kompletament bid-dnub għax dak huwa l-qofol ta' kollox. Bid-dnub, bid-diżubbidjenza tagħna. L-istess Ċipriano li semmejtilkom fil-bidu. Jgħid illi meta nitolbu il-Alla ħajkun dak li trid fis-sema kif ukoll fl-art, fis-sema ġifieri il-ġenna, la? U allura l-art issir ġenna meta Alla huwa waqtut. Għaliex għax il-ġenna hija ġenna propjament għax isseħħ biss dejjem u bl-eċċezzjoni xiex. Ir-rira tagħna. U dak li rridu aħna. Rridu akkosta kollox nevitaw il-ħażen. U ċoħe illi neħduha direttament kontra ix-xewqa tagħna. Kif nafu x-xewqa tagħna? Mill-kmandamenti tiegħu. Min għandu kmandamenti tiegħu Ġesu. U jħarishom dan u jħobb. U jiena nimmanifesta ruħi u niġi jiena u missieri u nagħmlu miegħu. X'feliċità xena tal-ħaġeb hija meta inti tkun taf illi minkejja li qed toħodha kontra tanta dewwa taf li t-tmissira tal-Alla hija fuq. Amen, amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now